Is-sajf li ġej pajjiżna se jkollu servizz ġdid tal-ivjaġġar li wieħed ikun jista' juża biex iżur Sqallija. Dan permezz ta' vapur bl-isem ta' HSC Artemis tal-kumpanija Ponte Ferries li wasal għall-ewwel darba f'pajjiżna u mis-sajf li ġej se jivvjaġġa minn Malta għall-port ta' Augusta f'ħin qasir. Il-port ta' Augusta jinsab f'nofsi għal bogħod mill-belt ta' Catania u r-rappreżentant tal-kumpanija spjega r-raġuni għalfejn intażel dan il-port fejn se jsorġi il-vapur. Kien ħafna diskussjonijiet man-nies fl-Italja, mar-reġjun fl-Italja u pratikament ġie magħżula Augusta, illi Augusta wkoll kemm jikkejter mhux biss għal bżonnijiet tat-turisti jew tan-nies li jixtiequ jmorru iktar il fuq fi Sqallija, iżda wkoll huwa tajjeb għal ħadd tal-merkanzija u l-affarijiet kollha relatati mal-ġar tal-merkanzija pratikament. F'Malta l-vapur se jsirlu wkoll xi xogħol biex ikun magħmar b'teknoloġija u affarijiet avvanzati biex in-nies li jużawh ikollhom l-aħjar esperjenza. Niki Valencia kellimna wkoll fuq is-sistema tal-qtuħ tal-biljetti li se tkun waħda faċli ħafna biex tintuża. Xtaqu li jkun ta' ċerta kwalità, li jkun user friendly, ħajkun hemm miżuri għall-pezz, abbord, ħajkun hemm ftit minn kollox, inkluż din il-kwistjoni partikolari tat-ticketing stess li ħajkun smart ticketing li jkun jista' jkejterja għal neċessitajiet kollha ta' kemm min iġor il-merkanzija, kemm jitlab il-karozzi għal xogħol jew għal btala u kemm in-nies li jitilgħu Sqallija on a day trip whatever, ġifieri ħadkun sistema li tiffaċilitizza il-mod kif jinxtraw il-biljetti. L-HSC Artemis se jilqa' 717 il-passiġġier kif ukoll 245 karozza jew inkella 15 trailer tal-merkanzija u 180 karozza għal kull vjaġġ.